L-odwa tajba jeżis espressini tana u bid bisima bħal dejjem nilqgħukom għal ġurnata oħra u għal programm ieħor Espresso. Bonġu, għamilli bħassaltu indunajt hekk ħadd qabel. Għax ma ġabux. Good morning. Good morning. Imma tajtek ċans tajt good morning u mbagħad għax pasta żgħata. Eżatt, eżatt. Għax tħossa hi meta ma jsemmuhiex jew ma jorruhiex. Tkun trid tagħmel statement li qiegħda. Eh, għax ma rodhomx jaħsbu li jien absent. Diġà konna absent nhar it-tnejn. Għalhekk, ma rx jaħsbu li. Ma nhar it-tnejn kemm minu kemm tkollna absent minħabba li huwa xandar xandiriet importanti u speċjali f'din il-kampanja elettorali u lat insemmu l-kampanja elettorali fadal l-aħħar jumejn. Il-kampanja bit-tema l-aqwa żmien ta' pajjiżna tintemm propju għada f'nofs il-lejl. Ifakrukom li għada l-mass meeting tħalfar il-lejla il-mass meeting ix-xahar għawdex. U qed insemmi l-kampanja elettorali minn hawn u ftit tal-ħin ieħor inkompli niltaqgħu ma' aktar kandidati li ser jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali ta' nhar is-Sibt li ġej f'isem il-Partit Laburista. Inti għandek kollegi nisend win illum? Iva, illum l-erba'. Illum l-erba'. Wednesday. Illum l-aħħar tax-xahar. Tanka jien ta'. L-aħħar illum il-paga. Ejwa. L-aħħar tax-xahar. L-aħħar tax-xahar illum. Ġifieri għal ħafna illum iċ-ċejċa jgħidula. Iċ-ċejċa. Ċejċa. Insomma, le ċejċa jekk ikollok ftit. Insomma, jien ċejċa għandi. Inti għaddek. Illum l-aħħar tax-xahar għadek il-bambini rrid nibdew is-sitt xahar ta' din. Is-sena infakrukom biex tagħmlu kuntat dirett magħna dejjem tistgħu tibatulna SMS fuq 5061-5013 tista' ngħidulhom xi jistgħu jerbħu wkoll qabel niltaqgħu mal-kandidati li għandna dal-għodu. Kolleg nisend win illum tista' trebbaħkom bħal ma nagħmlu kull nhar ta' erba' x'tista' trebbaħhom? Vjaġġ għal sqallija għal tnejn min-nies ħi bir-return u tista' tużah sal-aħħar tas-sena. Bil-katamaran. Vjaġġ għad jien, xorta vjaġġ. Xorta vjaġġ, imma titta mela ċara li bil-katamaran, sorry. Itmuru tiġi. Tmuru tiġi bil-katamaran. Ma jħallukxe, u jgħu mux blario plan bil-katamaran. Importanti ħafna. Tal-Virtu Ferris. Importanti ħafna, illi minni ċempel f'kolleg nisend win, ma jkunx rebaħ maħna. Ġifiri, mux tkunu erbaħtu xi xahar ilu il-biljetti u t-pretendu li terġaw ċempel nerġaw natu kamerigan. Natu naqra ċans il-ħat ieħor. Għandek sezzjoni tiegħek jekk bħala opinjoni. Ejwa, preparaj xi ħaġa wkoll, ejwa. Ħaġa preparajti konna magħna lil Paolo llum żammit sezzjoni il-kottonera mir-ritratti aktar tard matul il-programm. Aktar tard ikonna ċans li naqraw anke xi kummenti li qegħdin tibatulna fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, aħna nħeġġukom biex tidħlu fuq Facebook b'mod dirett. Tajjeb illi permezz ta' Facebook aħna nżommu kuntatt dirett preżenti dal-għodu xi ħadd batilna r-roses. Xeħlew diġa, għadni ma tħalġ fej xeħlew. Le, ma mux public post kienet, jidifri kienet private message. Private message. U gustajtum dal-għod, u xaħat batin naħni ċekki naqra. Xeħlew. Bernardette, tara. Fid-disa neqsim t-nax il-minuta, batitinna. Bonġu, Roses, bonġu, Bernardette, bħal man selmu l-espressini kolla illi kunu edin iseguna. U nħedġukom biex tamlu kuntat dirett fuq il-pagġna tana ta' Facebook, tellajna ritratina u Agnes u ġvera. U aktar tard naqraw il-kommenti. Pero għalissa, ejjem fakrukom dejjem x'tistgħu terbħu fit 30 ta' Ġunju. Fl-aħħar tal-iskeda tax-xitwa. Jekk tgħidu la xitwa. Eżatt, l-iskeda minn Ottubru sa Ġunju. Għax aħna jkollna 9 xhur skeda u fit 30 ta' Ġunju hija l-aħħar ġurnata u ejjem naraw x'tistgħu terbħu meta tibatulna messaġġ. Ibat SMS bismek. Illi nawguraw happy birthday lil dawk illi llum qegħdin niċċelebraw iluq sninhom illum l-aħħar tax-xahar 31 ta' Mejju għandna 1, 2, 3, 4 erba' min-nies. Wara kolegnis. Wara ħa nagħmlu kolegnis. Importanti ħafna nerġa' ntenni tgħid li kemm ħadd irrepetiha, imma please. Nagħtu ċans lil ħadd ieħor. Tajjeb dawk illi għax nirċivu anke xi messaġġi fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, dawk illi rebħu magħna għadna ma batnilhomx ir-rigali għaliex aħna nkun qegħdin naqdu ammost ta' persuni li jkunu rebħu biex ma nqdux nibatu waħda waħda. Namluhom kollha f'daqqa. Tibatuhom fl-aħħar tax-xahar jew hekk. Eżatt, jiġifieri namluhom kollha f'daqqa. Imma minn rebaħ sarah rasu li joħodhom li jkun rebaħ. Mela, ħanejt happy birthday u inti mur prepara n-naħa l-oħra. Tajjeb. Il-bajro. Alright, skużani hi. Thank you. Pinna. Thank you. Happy birthday lil dawn it-telespettaturi tagħna. Thank you.
Happy birthday lil Mary Formosa minn Marsa Scala, Giorgia Falzon, Mizzurri, Imelda Farrugia, Mizzurri, u Mary Mikallef minn Rabat. Illum il-fwiqa grazzi għal Paul and Waters the Perfumery ser it-murant Mary Mikallef minn Rabat fil-waqt li l-cake grazzi għal James Cater ser it-murant Imelda Farrugia Mizzurri. Jekk tixtiequ tissieħbu f'One Club trid iċemplu 216570222 u tistaqsu għal Alfred Ketkuti. Happy birthday lil dawn it-telespettaturi tagħna. Ippermettu li ngħidilkom numru importanti ħafna xerduha anka fuq il-paġna ta' Facebook il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista jekk tixtiequ xi informazzjoni dwar kif tivvota dwar il-votazzjoni ta' nhar is-Sibt, dwar id-dokument tal-vot, tista' iċċempel dan in-numru 8-0-0-7-2-2-5-0. Importanti ħafna illi xxertu ħanka fuq Facebook it-nizlu il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista. Inħeġġitkom biex titħlu fuq one.com.mt għall-aħħar aħbar. Kif ukoll tisimgħu One Radio kontinwament għall-aħħar direttivi u aħbarijiet dwar il-mass meeting kbir ta' għada f'ħalfar. Ma naqtawx qalbna nies immorru għall-aħħar mass meeting għada kif tħabbar anke fuq one.com.mt. Hemm tliet artisti internazzjonali wkoll apparti diskors importanti ħafna mill-mexxej tal-Partit Laburista u l-Prim Ministru ta' Malta l-aħħar diskors qabel tintemm il-kampanja l-aqwa żmien ta' pajjiżna. Għada kulħadd tal-ħalfar. Illejla ix-xara għawdex. Illejla ix-xara għawdex mass meeting ma' Lawċin. Importanti ħafna naf li jkunu qed inseguna ħafna u ċin, importanti ħafna illi l-lejla ninaqdu l-kol flimkien ix-xar għawdex. Però għalissa sar il-ħin għal kol Agnes and Win, kollox fidejn Agnes Pandolfino. Call Agnes and Win bil-kollaborazzjoni ta' Virtu Ferries. Hello. Mela, għad ġim oħra u ħanamlu Call Agnes and Win nerġaw. Mela, ċemplu liħi fuq 21-227-915 jew inkella 6. Norikom filmat, intikom ċan 3 minuti, insaqsikom 5 mistoqsijiet u jekk taqta 3 mistoqsijiet tirbaħ vjaġġ bil-Virtu Ferries tal-tnejn min-nies. Proset, kemm intom quick. Isum waħnu, u. Ħalli oħra. Orra. Hello. Hello. Min inti hi? Marija, Budejja. All right, Marija, minn fejn hi? All right, mir-raħal ġdid. Mir-raħal ġdid. Mux għed għal-bot ħafna mela Marija. Le. Pass il-bot għaw. Pass. Ġi, li rajta dis-section? Iwa, ta' ta'fu mir-rus. Studja u ek. Kif? Ġili nara u ek. Inkunaw id-dan studja. Eħe. Xatti studja sabiħ, Marija? Nursing, edha t-tiet sena. Proset. L-aħħar sena. Proset, inaugurali. Thank you. Mela, nara. Sorry, hi? L-aħħar eżami baqali u naddi. U taddi, jalla jaddi kollox bwiċċi l-ġiet, hey, good luck. Thank you. Mela, titnorik il-filmat? Mela, le. O, tattenta 100%, eh? Okay. Għax il-mistoqsijiet ikunu naqrejk kif tajt. All right, okay. Mela, emmorru għal-filmat. Okay.
għatta attenta Marija. Ija. All right. Mela namlu t-timer issa ta' 3 minutes. Li ma tafx najd li pas u nerġaw insaqsik. All right. Okay, okay. All right. Mela, għamlu li t-timer hi. Go. Mela, il-filmat jibda billi jurina is-sema minn wara l-ħadid. X'kulur kien miżbuħ dak il-ħadid li qiegħda nirreferi għalih? Aħdar. No. Mela, Derek 500 tinstaq ma' xtajta. X'kulur kellha dil-karozza? 500 x'kulur kellha? Pass fil-każ inti. Ħana qbiża lista ta'. All right. Mela, der ħaddiem jagħmel xi xogħol fuq id-dajsa tiegħu. Dan il-ħadd. Sorry? Tajjeb. Le, tieni ċans. Ħaddiem jagħmel ix-xogħol fuq id-dajsa tiegħu. Dan il-ħaddiem taf tgħid li kienx liebes flok tas-sajf jew flok tax-xitwa? Flok tax-xitwa Nafri, jitswet kien il-flok, jisu blu, naħseb tax-xitwa. Ejva, mela, tajba. Issa, der xi ikel fosthom platt spaghetti. Iva. Taf tgħid li kemm il-furketta kien hemm fuq il-mejda ħdejn il-platt? Furketta kien il-platt? Mela ma qatx attenta Marija. Waħda. Prava! Issa, deret knisja żgħira lejn l-aħħar tal-filmat. Knisja bajda. Ija, knisja bajda, ha? Taf tgħid li jekk kellix qampina jew le? Ijwa. Le! Mela, tibżax, baqalek, baqanna minuta ħansaqsik dik tal-karozza. Mela, d-dere 500 tinstaq ma' xtajta, x'kulur kella din il-karozza? Bajda. Prava! Ejja! Proset! Proset, Marija, hej! Mela, issa! Wara li tagħmel l-eżami, imbagħad mur sarfu l-voucher tal-Virtu Ferris x'taħseb? Iva. Issa ibqa' fuq il-linja. U mela tieħu naqra break. Issa ibqa' fuq il-linja ta' sabiħa għall-direzzjoni joħdulek il x'ismu u aħna ħanuru l-answers fuq it-television fuq l-iscream. Okay. All right! Iva. Bye u proset! Tantieħor. Ciao hi. Mela, naraw naqra l-answers. L-ewwel waħda kienet x'kuluru il-ħadit li huwa ċelest. Issa, il-500 ma' xtajta kienet bajda. Il-ħaddim f'maddajsa flok xitwi. Furketta fejn l-ispagetti kien hemm waħda. U qampina il-knisja jekk kellix qampina jew le ma kellix. Mela, wasanna fit-tmiem ta' Agnes and Win. Għal darba oħra, issa jagħmlulna l-ġingil u mbagħad ar-reklami. Thank you. Wasalna fit-tmiem tal-programm konna din nitqgħu naqra. Paolo mqaref, eh? Gostos, Paolo mqaref. Fuq tiegħu. Ħbieb, wasalna fil-tmiem tal-programm tagħna illum l-erba' 31 ta' Mejju, jekk il-bambinier niltaqgħu f'Ġunju, hi. Kalla jrid tiegħu. Għadek ma tlix minn ġej nhar il-ġimgħa. Issa ngħidlek dejjem. Fl-aħħar minn ta' tgħidla xi ħaġa di. Isma' x'kont se ninsa assemblija. Le! Destiny! Il-bira reġa' tagħmlet! Proset reġa' tagħmlet ta' Destiny!
Reġa tamleta, il-destini, vera brava, vera brava. Mela ħbib, wasalna fit-tmim tal-program tagħna l-lum malaj qabel jgħaddu t-titli elettroniċi nirringrazzjaw l-sponsor sana. Jien ixtieq nirringrazzja lil Antonio's Barber Shop. Grazzi minn qalbi lil Antonio, b'mod partikolari lill-istrista ta' xar tiegħi Jacob. Grazzi ukoll lil Davide Zenti ta' Zabba Road il-Fgura u Veli Road Birkirkara suits tiegħi kif ukoll Optika. Inti. L-Maris tal-Herek Stations. Għal-bit tal-ID. Għax t-fiskilt. L-Maris tal-Herek Stations, għod nisib xarri, xarmen ta' għost, t-tin il-ħwejjeġ, Josephine tal-Rux ta' mill-Dwifer, u Maruska tal-Acting Learning Station tal-Limnin il-Reċta. Ħbib, wasalna fit-tmim tal-program tagħna illum. Tinsewx il-lejla, il-mass meeting ix-xara għawdex, għal-lawċin kollha, nsellmu lill-lawċin, u għada għal-far. Għada, ser ikonna xandiriet speċjali matul il-ġurnata fuq 1 minħabba li hija l-aħħar ġurnata tal-kampanja elettorali u l-istess il-programm Espresso, l-ek importanti tibqgħu segu minn ħin għal ħin. Niltaqgħu għada, il-komplement tal-ġurnata tajba. Narakom Friday. Ciao. Ciao. Ciao.